Netefemi prezenta Mikil Gonzi, biografija minn Luis Cilia dwar il-ħajja mqalqla tal-Arċisqof Mikil Gonzi u żminijietu. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Taqra Maria Sultana. Konsegwenza ta' dawn l-iżviluppi ġodda seta' jiġi iffurmat gvern ta' koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Malta Workers Party wara li saru tentattivi li ma rnexxewx minħabba differenzi kbar bejniethom bejn il-Malta Labour Party u l-Malta Workers Party. Bekk Borċ Olivier reġa' sar Prim Ministru u Boffa sar il-Ministru tas-Saħħa u Servizzi Soċjali. Il-ministri l-oħra tal-Malta Workers Party fil-gvern ta' koalizzjoni kienu Dr. Giuseppe Cassar pala ministru tal-ġustizja u John Cole pala ministru tax-xogħol u immigrazzjoni. Mal-formazzjoni tal-gvern il-Perit Mintuf sar il-kap tal-oppożizzjoni. Il-parlament ġdid iltaqa' malajr fil-15 ta' Ġunju 1951 u għadda l-baġit li fuqu kien waqa' l-gvern ta' qabel. Iżda wara l-ewforja tal-ewwel xhur, il-gvern ftit wara beda jsipruħu f'diffikultajiet speċjalment b'Mintuf fl-aqwa tiegħu bħala kap tal-oppożizzjoni. Mintuf ma ħallix il-gvern ġdid jieħu n-nifs u beda mill-ewwel joħloqlu diffikultajiet waħda wara l-oħra, beda jxomm ir-riħ jinbotta favorih, xamma tajba li kulħadd beda jinduna biha speċjalment l-Arċisqof Gonzi li jagħmel minn kollox biex jevita l-possibilità li Mintuf ikollu l-gvern f'idejh. Il-gvern ta' koalizzjoni baqa' dejb l-iskossi. Boffa kien jidrajjien wara l-battikati kbar li ġrawlu wara l-1947 prinċipalment minħabba Mintuf, meta allura kien laħa l-quċċata tal-karriera politika tiegħu, beda wkoll jitlef il-kontroll fuq in-nies tiegħu stess. L-1953 kellha tkun is-sena kruċjali għall-gvern ta' koalizzjoni. Borċ Olivier kien impressjona li l-pubbliku Malti mhux ftit bil-mod li żamm l-unur ta' Malta il fuq meta qamet il-kwistjoni ta' rappreżentanza Maltija waqt l-inkoronazzjoni ta' Reġina Eliżabetta t-tieni f'Londra. Borċ Olivier żamm ibes u għaddit tiegħu. F'Ottubru 1953 il-gvern ta' koalizzjoni tilef vot ta' fiduċja fl-Assembleja imresqa mill-Perit Mintuf. L-elezzjonijiet ġodda saru ftit qabel il-miliet f'Diċembru 1953. Ir-riżultat baqa' inċert bħal ta' qabel. Il-Malta Labour Party ġab 44.6% tal-voti b'19-il siġġu. Il-Partit Nazzjonalista 38.1% tal-voti b'18-il siġġu u l-Malta Workers Party 11.8% tal-voti b'3 siġġijiet. U l-Partit Kostituzzjonali 1.2% tal-voti u xejn siġġijiet. U l-Partit Kostituzzjonali Progressiv 4.3% tal-voti b'xejn siġġijiet. Reġizzaret koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Malta Workers Party imma l-gvern waqaf tiċċur wara f'Novembru tal-1954 meta il-Ministru J. Cole irriżenja u vvota mal-Oppożizzjoni taħt il-Perit Mintuf. Din il-mossa żleali ta' Cole għatet il-ftit nifs li kellu l-gvern li kien diġa zob u l-gvern waqa' 20 vot kontra u 19 favur. Il-parlament ġi xolt u sejħet elezzjoni ġenerali għal frar 1955. Boffar tira u l-partit tiegħu ma riċċa l-elezzjoni li kien imiss. Kollox kien tjuri li Mintuf kien se jerbaħ dawn l-elezzjonijiet maġġoranza kbira billi kien preżent li ħafna mill-voti tal-Malta Workers Party kienu issa se jmorru għand il-Malta Labour Party. Mintuf jirbaħ l-elezzjoni u jsir Prim Ministru. Dik tal-1955 kienet elezzjoni li ġabet tensjoni kbira fil-pajjiż kollu. F'din l-elezzjoni l-Malta Labour Party ġab 56.7% tal-voti b'23 siġġu. Il-Partit Nazzjonalista 40.2 tal-voti b'17-il siġġu u il-Partit Kostituzzjonali Progressiv 3% tal-voti xejn siġġijiet u l-Indipendenti 0.1 tal-voti xejn siġġijiet. Bekk Mintuf sar Prim Ministru għall-ewwel darba. Kien hemm ħafna entużjażmu fil-kamp Laburista, ferħ u festi kbar.
il-Prim Ministru ġdid kien għadu żagħżugħ, intelligenti u kollu ħeġġa, kien mistenni ħafna minnu mill-elettorat li tellgħu b'dik il-maġġoranza kbira. Minnaħa l-oħra l-Oppożizzjoni daħlet f'20 ta' wara r-rebħa kbira ta' Mintov. Fil-Knisja f'Malta daħal sens tankwiet u allarm meta Mintov beda miexi baġla kbira biex jilħaq fi żmien qasir l-għanijiet ewlieni tal-manifest elettorali tal-Malta Labour Party. Fil-fatt Mintov ma tilef żmien wara li lħaq Prim Ministru beda n-negozjati immedjati mal-Ingliżi għall-integrazzjoni kostituzzjonali, Integration ta' Malta mal-Ingilterra, li kienet il-mira l-aktar importanti fil-programm elettorali laburista tal-1955. L-Arċisqof Gonzi għad attent u kull pass tal-gvern ġdid beda jgħaddih mill-arbi l-fin ta' moħħu. Mintov baqa taħt suspett serju fajnejn Monsignor Gonzi u l-Kurja wara l-ġrajiet serji ta' Mejju 1948 f'San Pawl il-Baħar, 5 elezzjonijiet f'perjodu qasir ta' madwar 7 snin bejn 1948 u 1955 kienu għajjew lin-nies. Is-sitwazzjoni kienet qed turi wkoll kemm kienet instabbli Malta politikament f'dan il-perjodu, il-frammentazzjoni tal-partiti ma kienitx tat lil Malta dik l-istabbilità li ħafna xtaqu. Ir-rebħa tal-MLP fl-1955 maġġoranza kbira iwriet lill-poplu x'taq gvern b'saħħtu. Wara din l-elezzjoni l-alterazzjoni fil-gvern kellha tibqa' bejn iż-żewġ partiti kbar, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Mintov kien joffri stabbiltà u idea ġodda u attraenti, kien joffri dan kollu u aktar minn hekk il-kap ġdid tal-gvern kien żagħżugħ, karizmatiku, intelligenti u oratur tajjeb, għalhekk ftit kienu dawk li stagġbu bil-maġġoranza kbira li ġab fl-elezzjoni. Mintov hekk kif ħall-ġurament ta' Prim Ministru minn idejn il-Gvernatur Sir Robert Laycock, intefa b'enerġija kbira biex iwettaq il-programm elettorali li tela bih. Il-ftuħ tal-Parlament ġdid sar fil-21 ta' Marzu u l-Kabinet ġdid kien żgħir fin-numru bħalma kienu jkunu f'dawk iż-żminijiet. Giuseppe Mercer sar Ministru tax-Xogħlijiet Pubbliċi, Dr. Joseph Cassar sar Ministru tal-Ġustizzja, J.J. Cole sar Ministru tal-Agrikoltura u Sajd, Manuel Tabone sar Ministru tal-Immigrazzjoni u Xogħol, Dr. Avi Hisler Ministru tas-Saħħa, waqt li Ċikku Bonnici sar Ministru tal-Kummerċ. Ħaġa ġdida f'dal-kabinett u l-ewwel darba f'Malta kienet il-ħatra ta' Mara, is-Sinjorina Agata Barbara, bħala Ministru tal-Edukazzjoni, Dr. Joseph Flores li saf titqabel kien id-deputat kap tal-Partit Laburista sar l-Speaker tal-Kamra, waqt li Dr. Joseph Abela sar id-Deputy Speaker. Mintov jaġġel biex titwetta il-weda tal-Integration. Il-diskors ta' tron mill-Gvernatur issemmiet bħala l-ewwel miżura l-aktar importanti għall-Gvern ġdid dik li jibdew immedjatament it-trattattivi f'Londra dwar l-Integration. Billi situazzjoni finanzjarja u ekonomika serja ta' Malta kellha tiġi diskussa wkoll f'dawn it-trattattivi ta' Londra, ġi proposti l-estimi tal-Gvern dwar xogħlijiet straordinarji ikunu għall-ewwel 6 xhur biss. Bħala tħejjija l-dawn it-trattattivi ġi mqabbad ekonomista rinomat biex jgħin l-Gvern Malti għalli jipprepara aħjar il-pakkett li kellu jitressaq quddiem il-Gvern Ingliż. Dan l-ispert ma kien ħadd ħlief Dr. Thomas Bellow, Fellow of Balliol College, Oxford University, li kellu simpatiji soċjalisti. Ma Bellow inaqgħad Dr. Dudley Steers li kien Senior Lecturer in Economic Statistics, Oxford University. Eventwalment meta rapport ta' dawn iż-żewġ esperti ġie pubblikat ħareġ b'mod mill-aktar evidenti kemm kienet fista' tikraħ l-ekonomija ta' Malta. Il-politika tal-gvern imperjali mill-bidunet tal-preżenza Angliża f'Malta bażata kif kienet kważi kompletament fuq il-ħtiġijiet ta' gżira fortizza kienet iddevjat l-ekonomija tal-gżira lejnaha mhux produttiva billi xaqilbet kważi għal kollox il-ħidma u l-enerġija ekonomika tal-gżira fuq il-provizjonijiet u l-ħtiġijiet tas-servizz Ingliżi f'Malta. Bellow Steers jagħmlu dan ferm ċar fir-rapport tagħhom meta qalu: "We have shown how Malta has become heavily dependent on service expenditure and how the rest of her economy has atrophied so that the only outlet for the growing population is to leave Malta. The consequence is that the government of Malta has virtually no influence on how full is the employment of Maltese labor or on how rapidly Maltese living standards rise.
aktar tard ikomplu jajdu. The best hope for Malta, and therefore for those who rely on political stability in Malta, is that British firms can be persuaded or attracted to build branch factories there. There seems to be no other way in which enterprise can flow into Malta at a sufficient rate. We do not consider this at all hopeless as a line of advance. The climate and the position will be attractive to some firms, and we were impressed by the widespread belief that given managerial leadership, Maltese labor is productive and adaptable enough to provide low labor costs per unit of output for employers. Meta naslu għas-sustanza li Mintoff kienet ifittex fir-rapport ta' Bellow Steers biex ikollu id soda fit-trattattivi pendenti mal-gvern Ingliż f'Londra, insibuha f'paragrafi 98 tal-konklużjonijiet fejn intqal "But at first the United Kingdom will have to make a substantial contribution. We say that Malta has a good case for a larger capital payment to meet the full cost of the war and for annual payments firstly for the use of Malta, its facilities and land and buildings by the services and secondly as a contribution to the social services from which they will indirectly benefit. We have urged, however, that Malta's case is primarily a moral one. Britain should now contribute to the diversification of an economy that has become so specialized and should help Malta move towards the home standards of living." Armat hekk, Mintoff imbotta l-gvern Ingliż biex jiċċaqlaq. Il-gvern Ingliż immexxi mill-konservativ Sir Anthony Eden iddeċida bħala l-ewwel pass li jibgħat l-ekim sejħa Round Table Conference komposta minn rappreżentanti tal-partiti politiċi kollha fil-Parlament Ingliż. Ir-rappreżentanti kienu ta' kalibru għoli ħafna u dan kien jindika l-Maltin kemm kien qed joħodha bis-serjetà l-gvern Ingliż din il-kwistjoni tal-integration. Fosthom wieħed isemmi Lord Kilmore bħala l-President tal-grupp, C.R. Attlee, ex-Prim Ministru u kap tal-Oppożizzjoni, Clement Davis, kap tal-Partit Liberali, Anoirin Bevan, Lord Listowel u oħrajn. Kien hemm kritika fil-ġurnali Maltin Ingliżi li ma ġewx nominati fost il-grupp ta' Roundtable Conference numru akbar ta' membri kattoliċi li setgħu jifhmu aħjar il-mentalità kattolika tal-poplu Malti. L-ewwel laqgħat tal-grupp ta' Roundtable Conference li sar f'Londra bdew fit-19 ta' Settembru 1955 fejn semgħu li rappreżentanti tal-gvern u l-Oppożizzjoni Maltin kif ukoll tal-Partit Kostituzzjonali Progressiv. Immedjatament wara, mis-16 sa 23 Ottubru, il-grupp ġi Malta biex ikompli bil-laqgħat tiegħu mal-partiti politiċi, kif ukoll mar-rappreżentanti tal-Kamra tal-Evukati, tal-Kamra tal-Kummerċ, tal-Industri, tal-Retailers, tal-General Workers Union u oħrajn. Ir-rapport tal-grupp parlamentari Ingliż ħareġ f'Diċembru. L-iktar konklużjoni importanti fir-rapport għal fini ta' Mintoff kienet tgħid: "Representation at Westminster is practicable and reasonable." Spiċċaw għalhekk biex irrakkomandaw li issa kien sta' għall-poplu Malti li jiddetermina u juri b'mod ċar u mingħajr dubju jekk il-proposti tal-Gvern Malti kienux jikkorrespondu max-xewqat tal-Maltin. Din kienet rakkomandazzjoni ċara għal-referendum dwar l-integration. Ir-Roundtable Conference qalet bħala l-aħħar konklużjoni tagħha li jekk il-poplu Malti jaċċetta, naturalment skont ir-riżultat tar-referendum li jingħaqad mal-Ingilterra permezz tal-proposta tal-integration, huma bħala grupp kienu ippreparati li jarrakkomandaw acceptance by Her Majesty's Government of the proposal that there should be not less than 3 Maltese representatives in the House of Commons. Monsignor Gonzi jagħlaq 70 sena. Fit-13 ta' Mejju ftit ġimgħat wara r-riżultat tal-elezzjoni tal-1955, l-Arċisqof of Gonzi għalaq 70 sena. Kien għadu fl-aqwa tiegħu f'dik li saħħa mentali u fiżika u kien qed baqalu quddiemu ħafna snin oħra ta' attività enerġika favur il-Knisja u bħala raj kompletament dedikat għall-merħla tiegħu. Fl-14 ta' Mejju fil-Knisja Kolleġjata ta' San Lawrenz tal-Birgu, fejn Monsignor Gonzi kien tammet, il-kapitlu u l-poplu tal-Belt Vittorjoża iffestiġġjaw din l-okkażjoni b'quddiesa u riċeviment fil-każin tal-banda Duke of Edinburgh. Fil-15 ta' Mejju saret il-kommemorazzjoni tal-Enċiklika Storika tal-Papa Leon XIII, Irrerum Novarum, dwar il-konflitt rivoluzzjonarju bejn il-kapital u x-xogħol li saret fil-Pjazza San Pawl il-Ħamrun b'dimostrazzjoni kbira ta' ferħ favur l-Arċisqof. Għadkom kemm smajtu?
Mikil Gonzi, biografija minn Luis Cilia dwar il-ħajjam qalqla tal-Arċisqof Mikil Gonzi u żminijietu. Pubblikazzjoni Klab Kotba Maltin. Ari, Maria Sultana.